Wara li l-ġimgħa li għaddiet Pier Portelli ħabbar li fittra li kien bagħat lill-Prim Ministru kien informah li b'effett immedjat kienet jirreżenja minn President tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi l-ħamis wara nofsinhar irċieva ittra b'riżenja oħra. Din id-darba l-ittra tar-riżenja lill-Prim Ministru kienet mibgħuta minn Ian Castaldi Paris, illi sal-lum kien jokkupa l-kariga ta' President tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fl-ittra tiegħu Castaldi Paris qal li kien qed jirreżenja minnu fih. Huwa kompla li wasal għal din id-deċiżjoni wara żmien ta' riflessjoni dwar il-ħidma tiegħu f'ħdan il-Kulleġġ tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u minħabba raġunijiet personali. Castaldi Paris kien li jokkupa din il-kariga għal 3 snin sħaħ sa minn Ottubru 2008. Fl-2006 u fl-2009 Castaldi Paris ikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Ħallija mal-Partit Nazzjonalista u nħatar sindku. Fiż-żewġ elezzjonijiet kiseb l-ikbar ammont ta' voti u minn elezzjoni għal oħra żied il-voti biktar minn 500. Bħala President tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera Castaldi Paris kien fost l-oħrajn jikkordina x-xogħol tal-Kunsilliera Lokali kollha tal-Partit Nazzjonalista, kien responsabbli mit-taħriġ tal-kandidati prospettivi nazzjonalisti, kien ikollhom kuntatt regolari mal-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista u kien jirrappreżenta lill-Kunsilliera fl-istrutturi organizzattivi tal-Partit Nazzjonalista. Din ir-riżenja tkun meqjusa bħala telfa oħra ta' persuna ta' talent u promettenti fil-Partit Nazzjonalista.